Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Jew ikkeżi sħutin naqdu fl-imkien għal dan il-moment ta' talb fejn infaħru fil-bidu ta' dan il-jum ġdid lil-mulej permezz tat-talba tas-salmi. Mulej iftaħ li xoftejja u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Kristu il-mulej kien imġarrab u bata għalina, ejjew nadurawh. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina, ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilena il-mulej, ħanajtu bil-ferħ l-blata tas-salvazzjoni tagħna, nersqu qudiemu bana tarat il-ħajr nannulu bajjat ta' ferħ. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina, ejjew nadurawh. Għax Alla kbiru il-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha, fidejhu mal-qijan tal-art, tiegħu mal-qċaċet tal-olijiet, tiegħu il-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina, ejjew nadurawh. Ejjew inqimuh u nixteħtu qudiemu, għal kubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna waħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina, ejjew nadurawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina, ejjew nadurawh. Għal 40 sena domt nistmerlu dan in-nisel u jienet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina, ejjew nadurawh. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina, ejjew nadurawh. Xemx divina tal-ġustizzja, int witrot jum ġdejt fuq artna, keċċiswiet u dlam ta' moħħna, reġġa' d-dawl għal ħidma xierqa. Bħalma tajtna żmien it-tajjeb, imla wkoll bl-indiem għal-qalbna, biex tjubitek lejk id-dawwar lil ħatjin li ħnintek tader. Minnek nistennew il-grazzja biex b'takkis mill-qoħ minn rajna ninfdu d-dejn li bieħ ta' bil-waqat tal-ħażen tagħna. Għaliex risa il-jum tiegħek li feħen seġġeddet kollox u nixtiequ nħejju ruħna għal ferħ kbir tas-saltna tiegħek. Lilek Trinità ħanina, bwiċċna fl-art il-koll li nqimu, ġeddet fina l-qalbna nidma biex nannulek għanja ġdida. Amen. Ferraħ ruħ il-qaddej tiegħek għax lejk sidi jinnerfa ruħi. Għatini widen mulej u weġibni għaliex jiena msejken u fqajjar. Ħares li ħajti għax jiena twajjeb, salva l-qaddej tiegħek għax fik jittama. Int Alla tiegħi ħenna għalija, Sidi, għax lejk najjat il-ħin kollu. Ferraħ ruħ il-qaddej tiegħek, għax lejk Sidi jinnerfa ruħi. Għax jien Sidi twajjeb u taħfer, kollok tieba għal kull min isejjaħlek. Għati widen mulej għat-talba tiegħi, isma' l-leħen u l-feq tiegħi. Fjum in-niket tiegħi insejjaħlek, għax inti żgur tweġibni. Ħatmu bħalek fost l-allat mulej, u xejn bħal emil tiegħek. Il-ġlus kollha li għamilt jiġu jinxteħtu quddiemek u jsebħu ismek, Sidi. Għax kbir int u emmejjel tal-għaġeb tagħmel, inti waħdek Alla. Urini mulej triqatek biex nimxi fis-sewwa tiegħek, għatini qalb waħda biex ikolli il-biża' ta' ismek. Qalbi kollha niżik ħajr mulej Alla tiegħi, u nsebbaħ ismek għal dejjem. Għax kbira hi t-tieba tiegħek miegħi, int ħlistni minn qiegħ lill-mwiet. U Alla, nies kburin qamu għalija, ġema ta' nies qawwija jonsbuli ħajti, u ma nies li ma jagħtux kasek.
int Alla Sidi, ħanin u twajjeb, id-dum biex taħdab, kollok tieba u fedeltà. ħares lejja u ħenna lija, għati qawwa l-qaddej tiegħek. Salva liben il-qaddejja tiegħek. Urini sinjal ta' tjubitek, ħajaraw u jitħawdu l-dewwa tiegħi, għax int mulej tenni u tfarraġni. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kienu mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Flimkien ferraħ ruħ il-qaddej tiegħek, għax lejk Sidi jien nerfa' ruħi. Ħini l-bniedem li jimxi fis-sewwa u jgħid id-dritt. Intom li fil-bot tinsabu, isimgħu jien x'għamilt. Intom li qegħdin fil-qrib, kunu għafu s-seta tiegħi. Il-ħatja f'Sijon twerwru, fuq il-ħżina waqa' il-biża'. Min minna ser joqgħod ma nar irridi, min minna ser joqgħod ma nirien dejjem iħeġġu. Min jimxi fis-sewwa u jgħid id-dritt, min jistmer il-qrieħ miksub bil-qerq. Min warrab idejh min rigali ta' min irid jixtrih, min isot bidnejh biex ma jismax b'tixrid ta' dmija. Min jara għajnejh biex ma jarax il-ħażen. Dan jammar fil-oli, fortizzi ta' żonqol il-ken tiegħu. Il-ħobs tiegħu isibu u l-ilma qatt ma jonqsu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Ħini l-bniedem li jimxi fis-sewwa u jgħid id-dritt. Għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-Sultan. Għannur il-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-lemenija tiegħu u id-drieħ imqaddes tiegħu. Għarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil mulej fl-art kollha, infexxu fil-għana, ifirħu u għannu. Għannu lil-mulej biċ-ċetra u bil-ħlewwa tal-għana. Bit-trombu bid-daq ta' trumbetti, għajtu bil-ferħ qudiem il-mulej is-Sultan. Ħajrijet il-baħar u kull ma fih, id-dinja u kull ma jammar fija. ħajċabxfu x-xmajjar idejhom u l-muntanji fl-imkien jgħajtu bil-ferħ. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art. U jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-Sultan. Min fost il-popli kollha li jinsabu fuq wiċċ l-art, li l-għażel il-mulej Alla tiegħek biex ikun il-poplu miksub tiegħu, għax ħabkom u għax rid iżomm il-ħalf li ħallef lil missirijietkom. Kien għalhekk li l-mulej bit qawwija ħariġhom u fdiekom minn dar il-jasar, minn ejt il-Farawn, is-Sultan tal-Eġittu. Għaraf mela li l-mulej Alla tiegħek u Alla fidil li jżomm għal 1000 nisa l-patt u t-tiba tiegħu ma' ħbiebu u ma' dawk li jħarsu il-kmandamenti tiegħu. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Ibedni minn kun erq. Mix-xibka tan-nassab. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Il-mulej jgħid, xejn taħsbu li ġejt inwaqqa l-liġi jew il-profeti. Ma ġejġ biex inwaqqahom, iżda biex inwassalhom għal perfezzjoni. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġej jżur u jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu.
bħalma kien wieħed fl-modi b'fomm il-profeti għad-disin tiegħu biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. bekk juri ħniena ma' missirietna u jiftakar fil-pat għaddejs tiegħu Fil-ħalfa li ħalef l-Abraham missierna li jagħtina. li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija quddiemu. u inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu biex tarraf il-poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra tad-nobietu. ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li batilna mill-loli jiżjara tax-xemx tiela. Ħajdawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamiet wid-del tal-mewt. Ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-slim. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Il-mulej jgħid xejn taħsbu li ġejt inwaqqa l-liġi jew il-profeti. Jien ma ġejġ biex inwaqqahom iżda biex inwassalhom għal perfezzjoni. Is-Salvatur tagħna neħħa l-qadim u ġeddet kollox. U riet li l-bnedmin isiru ħolqien ġdid fih. Imberkuh u b'tama qawwija ngħidulu. Mulej ġeddidna bl-ispirtu qaddis tiegħek. Mulej, inti wetna sema ġdid u war ġdida. Tiqafx iġġeddidna bl-ispirtu tiegħek biex niġu nitennew bik għal dejjem f'Ġerusalemm il-ġdida. Ħudna bħaddiema miegħek biex nimplew id-dinja bl-ispirtu tiegħek. Ħalli l-għaqda tal-bnedmin issejħilha iżjed tilħaq l-iskop tagħha bil-ġustizzja u l-imħabba u s-slim. Għamel li jinwarbu minna kulas u nuqqas taħsieb. Imlina bil-għaxqa tad-doni tiegħek tas-sema. Eħlisna mid-deni mulej. Tħallinix ninġibdu mill-fruwat li jnessuna il-ġid veru. Jew fiskiet inresqu it-talbit tagħna. Bla dubju ta' xejn l-ewwel talba għandha tmur. Għat-tobba, in-nurses, dak kollha li qegħdin jaħdmu biex jinirбħu dan il-virus li qiegħed hekk ibedna anke minn xulxin. Jew nibqgħu maqudin flimkien fl-ispirtu fil-mument tat-talb. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bejn Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fismewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Għatina mulej li bil-ħarsien tar-randan nikbru fil-erf u nitajxu bl-ikel tal-kelma tiegħek biex narfu nitraznu bħajja qaddisa, ninataw lilek qalbna kollha u nkunu dejjem maqudin qalb waħda fit-talb. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, inroddu ħajr lil-Alla.
نامد مايا تروحنا سامشنا شوال ديم صافين Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll u miegħek ukoll. Żomm sħiħ il-mixi tiegħi skont il-weda tiegħek u ebda deni ma jaħkem fuqi. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil, bil-ħallejt mirijieti, ħtijatijaj, bl-ikbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox u jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu dil-Quddisja b'suffraġġju tal-Mejtin George, Marija u Lina Galja. Atina Mulej li bil-ħarsin tar-Randan nikbru fil-erf u nitax u blikel tal-kelma tiegħek biex narfu nitraznu bħajja qaddisa, ninataw lilek b'qalbna kollha u nkunu dejjem maqudin qalb waħda fit-talb bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Musa nkellem lill-poplu u qal: U issa Iżrael, għati widen għal liġijiet u l-ordnijiet li qiegħed nagħmlilkom tagħmlu, ħalli tgħixu u tidħlu u tieħdu l-art li se jagħtikom il-Mulej Alla ta' misserijietkom. Araw, jiena għamiltilkom liġijiet u ordnijiet kif ikmandani il-Mulej Alla tiegħi biex tagħmluhom sewwa fil-pajjiż li fih se tidħlu biex ikunu tagħkom. Ħarsuhom, għalmuhom, għax hekk tidru r-rief u għaqlejn f'għajnejn il-ġnus li kif jisemgħu b'dawn il-liġijiet kollha jgħidu: m'hemmx poplu ieħor għaref u għaqli għajr dan il-ġens kbir. Għax li ma ġens u hekk kbir li għandu l-Allat hekk qrib tiegħu daqskemm huwa qrib tagħna il-Mulej Alla tagħna f'kull xejn insejħulu, jew li ma ġens u hekk kbir li għandu liġijiet u ordnijiet hekk sewwa daqs dak kollu li fija din il-liġi li qiegħed nofrilkom illum jien. Biss iftaħ għajnejk, oqgħod attent ħafna għalik innifsek li ma tmurx tinsa l-ħwejjeġ li rajt b'għajnejk. Tħallihom xi warbu minn qalbek tul il-jiem kollha ta' ħajtek, imma għallimhom lil-uliedek u lill-ulied uliedek. Il-kelma tal-Mulej inroddu ħajr. Ngħidu flimkien bil-kelmiet tas-Salm: Sebbaħ Ġerusalem il-Mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-Mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-Mulej. Faħħar l-Alla tiegħek Sion u jsaħħaħ l-istanek ta' bwiebek u jbierek ġewwa fik l-uliedek. Sebbaħ Ġerusalem lill-Mulej. U jibgħat fuq l-art il-kmand tiegħu, bil-ħeffa tiġri l-kelma tiegħu, jibgħat is-silġ bħas-suf, ixerret bħal-irmiet il-ġlata. Sebbaħ Ġerusalem lill-Mulej.
u jxandar kentu lil Ġakob il-liġijiet u d-digriti tiegħu lill-Iżrael. Ma għamelek ma ebda poplu lil ħadd ma għarraf id-digriti tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem lil-mulej. Gloria u tifħir lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom għar mill-Evanġelju skont San Mattew. Gloria lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu għal id-dixxipli tiegħu: xejn taħsbu li ġejt inwaqqa' il-liġi jew il-profeti? Jiena ma ġejtx biex inwaqqagħhom, iżda biex inwassalhom għal milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-art anqas li żar ittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd iġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna tas-smewiet. Imma min iħarishom u jgħallimhom dan kbir jissejjaħ fis-saltna tas-smewiet. Din hi l-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ħuti jeżis il-klim tal-mulej u ma spirtu u ħajja u jatina l-klim tal-ħajja ta' dejjem. Nitolbu biex f'dan ar-randan nagħtu widen għall-kelma tiegħu u nħarsuha fil-waqt li ngħidu. Tkun il-kelma tiegħek mużbieħ li jdawwal triqatna. Tkun il-kelma tiegħek mużbieħ li jdawwal triqatna. Għal katekisti u dawk li huma msejħin sabiex iwasslu l-kelma fost ħuthom, l-aktar fost it-tfal u iż-żgħażagħ nitolbu tkun il-kelma tiegħek mużbieħ li jdawwal. Għal min għandu l-awtorità sabiex jifhem li huwa wkoll irid jagħti widen għal-liġi tiegħek u jobdi l-awtorità tiegħek nitolbu. Tkun il-kelma tiegħek mużbieħ għal triqatna. Għal min huwa maħkum minn skrupli biex jinħeles mill-legalizmu li joħnoq l-ispirtu u jinfetaħ għal ħelsien tal-imħabba ta' Kristu li tirbaħ kull jasar nitolbu. Tkun il-kelma tiegħek mużbieħ għal riġlejn triqatna. Għalina biex inkunu aktar lesti biex nisimgħu l-kelma qabel ma nipretendu li nagħlmu lill-oħrajn nitolbu. Tkun il-kelma tiegħek mużbieħ għal triqatna. U fiskit nagħmlu it-talbit tagħna. U Alla mis-sir tagħna, mexxi l-passi tagħna skont il-kelma tiegħek biex ebda denni ma jaħkem fuqna għax inti turina t-triq tal-ħajja u fid-dawl tiegħek naraw id-dawl bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li din nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal dejjem. Għana mulej Alla tagħna u bl-bniedem qudiemek u għamel ikun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li din nofrulek. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom
ikun joġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. Jilqamu lej is-sagrifiċċju għatti fi glorja ta' ismu, ħatti ġid dan tal-Knisja mqazza kollha tiegħek. Ilqamu lej it-talb u l-offerti li l-poplu tiegħek qiegħed jagħmillek u biet minn kull awġ lilna li qegħdin niċċelebraw il-misteri tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullhom kien roddulek ħajr. Inti ridna nroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb, ħalli jekk aħna l-midinbin inrażnu fina drawt il-ħżiena, ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk mal-qtajja blat tanġli aħna infaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit l-art mill-lija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-ola tas-smewit, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-ola tas-smewit. Qaddis, tassew inti mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis, għalek nitolbuk dal-offerti, bil-barka tal-Ispirtu tiegħek, biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klan ħal-kalċi, reġa raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu bixorbu minnu bil-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti bdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario, mal-isqfijiet kollha u mas-saċerdoti tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek George Maria u Lina Galja li joġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel kif huma bil-magħmudija mitu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati l-inna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin imqazzom Alla Marija,
ma' San Giuseppe Zewġa, ma' San Ġwan Battista mal-Apostli, ma' Saċerdot San Ġorġ Preka mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ebda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil minoħa għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom u miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jispew li nrasit qarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan huwa Kristu l-ħaruf talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li ma nistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix. Talba lil Ġesu. Ġesu jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba għalissa ma nistax nilqek ġewwa fija,
sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritualment. Ejja għandi Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għaddisna mulej b'dan l-ikel tas-sema li ħadna u żomna l-bot minn kull erq biex ikun jista'inna kull ma inti wetna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom u miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nejdu 3 vamaliet il-Madonna, fċeħi 3 jiem li damet fil-qabar. Slima lik Marija, b'grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, b'grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, b'grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm.